Norway Prison, ma nafx, social experiment. Balstoj, daku. Bastoj. Mela, Bastoj huwa ħabs fin-Norveġja fej bażikament il-prinċipju huwa li l-priġunieri joħdulu l-libertà, però il-bqija ta' drittijiet tiegħu ma joħduhomlux. Partikolarment id-dinjità, partikolarment l-aspirazzjonijiet tiegħu. Jiġifieri jekk inti turi pereżempju aspirazzjoni li tixtieq titgħallem sena. Mhux talli għal mwielek is-sena talli ġifieri jipprovdulek lodda u jekk taraħ dal-post bellezza. Jiġifieri meta konna Londra l-argument konna f'kundizzjonijiet fermar milli jgħodu anzi daw joqogħdu fuq immaġnen farm fin-Norveġja fuq xmara b'xi ma nafx kemm il-tomna art. It's a paradise. It's a paradise. Li l-ewwel darba li rajtu dal-ħabsat bro, daw suppost ħabsin. Għaw xaġa fucking ħażi, għaw xaġa ma tagħmel sens. U anka ġiri daw qed jimxu, meta tarahom qed jimxu, tħoss li hemm ċertu li minkejja m'għandhomx il-libertà li jiltaqgħu mal-familja tagħhom u mal-ħbieb, eċetera. Ma jintaqgħu xejn ġifieri John. Le, xorta jiltaqgħu. Għalkemm naħseb ma nafx, imma naħseb ġeografikament naqa' problematika da qiegħed appartat ħafna dal-post, qiegħed fuq gżira għalih, jiġifieri naħseb biex jaslu għalih il-familjari mhux faċli daqsxejn kuntant bit-telefon u affarijiet u hekk. Għax l-Ingilterra eżempju huma natati l-internet ukoll. Iva, l-Ingilterra natati l-internet. Għal-ammont żgħar ta' ħin? Iva, għall-ammont żgħar ta' ħin, imma inti tista' tiskajpja mal-familja tiegħek bil-Malti. Ġifieri ħankun onest, every little helps. Taf kif? Issa, mela, kif qed ngħidlek daw pereżempju ġo dal-ħabs li m'hemmx ċella daw kamra waqt li kienet idawru rajt rapportaġġ fuq is-CNN, nistidinkom taraw Bastoj Prison. Waqt li tidawru somma l-ġurnalist jiftaħlu l-ensuite li għandu u ensuite, mux ensuite, u għedlu għadhom kif għamlu il-ġimgħa l-oħra di. Post bellezza. Għandhom recording studio fil-post li jiena li għamil karriera żgħira biex ta' fil-mużika qatt ma dħalt fi-studio ta' dak il-kalibru. U naħseb music is a good way to express yourself ukoll. Ukoll, imma daw kienu lan kien meta staqsew għalfej din is-soċjetà x'inhu l-ħsieb warajh. U ħsieb warajh kien li daw kif għat l-ewwel biex ħaħdulhom il-libertà ma mhux il-bqiegħ ta' affarijiet. Imma l-iskop l-ewwel tir kien li daw jitalmu jikkooperaw bejniethom. Ġifieri kull ħaġa li kienu jieklu, kull ħaġa li l-upkeep kollu, kif jinżamm it-terf, eċetera. Jagħmlu kollox il-priġunieri. U jitalmu jikkollaboraw ma' xulxin, iżommu ma' timetable ikunu responsabbli għalihom infushom. Tkun hemm komunikazzjoni. Għalfej. Għax l-għan huwa li da darba daw joħorġu mill-ħabs, daw se jkunu ġirien ta' xi ħadd. Ġifieri u qal fil-fatt li aħna nixtiequ noħolqu ġirien tajbin. Sewwa. Allura inti biex ma jistax ikun li filli inti iżolat waħdek u f'daqqa waħda tfajtek fid-dinja u f'daqqa ħadd titgħallem tikkoopera, allura huma jtuk kemm jista' jkun anzi indipendenza. Biex tkompli sek fejn ħallejt. Eżatt, ħalli inti. Però fuq nota aħjar. Eżatt. Ħalli inti tħossok għasat nispjega daqshekk. Tħossok normali. Tħossok normali. Eżatt, tħossok normali. Ma tiġix istituzzjonalizzat. Eżatt, għax inti meta tiġi introduċat lura li s-soċjetà, inti dik l-ikbar problema li jkollok li inti meta tqatta' eżempju jien ngħid mill-esperjenza tiegħi meta jiena minn sena u nofs il-ħabs. Il-ħabs sar bħala dar tiegħi. Konna tkellimna daqsxejn żgħira fuqha. U għatlek jiena meta skontajt is-sentenza tiegħi għamil xarej kull nhar ta' erba' mmur sija l-ħabs. Di affaxxinanti li x-xogħol. Jiena kont immur sija l-ħabs jiġifieri kull nhar ta' erba' niftakar kont immur l-inqatta' dik in-nofsija 3 kwarti fejn l-uffiċjala għax jiena lejja dik kienet saret id-dar tiegħi. Believe it or not.
L-ewwel passi li tagħmel meta toħroġ mill-ħabs, rasek terġa' dak tinsix li inti l-ħabs. Terġa' dak xiex, terġa' xiex. Biex insan nies u s-soċjetà. Fimt? Bħala viżjoni li qed tara qudiem għajnejk inti l-ħabs. Kull ma tara ħadit, ħajt u forsi xi naqas sema. Jiġifieri inti ġejt illimitat mill-viżjoni tiegħek ukoll. Kif inti appena ħriġt barra, rajt is-siġar, rajt il-korozzi għaddejjin, dawk il-ħsejjes li inti ma kontx qed tisma', moħħok ma jkunx kapaċi li tkompli fejn ħallejt. Tħoss jiġifieri withdrawal kbira u ġieħ ta' ras kbira, nausea, jiġifieri stordament u affarijiet. Fiżiku, ġifieri. It feels. Backlash fiżiku fil-ġisem. U bħalma jgħidu hemm il-priġunieri jgħidu li meta toħroġ mill-ħabs tħares lura għax il-ħabs jerġa' jsejjaħlek. Issa jien mort kontra dak kollu li qalu. Jien rġajt irritornajt lura l-ħabs bir-rieda tiegħi għax jiena ħassejt li ma kontx lest biex nitlaq din id-dar, nsejħula dar u nerġa' mmur ġo s-soċjetà. Mhux għax jiena ma kontx imxennaq mis-soċjetà, mela ma kontx imxennaq mill-libertà ma ntommi mid-dar. Ġieli ħlomt li kont triqet id-dar inqum u sibni l-ħabs. Darba minnhom qajjem Sir Jason. Għalli għatlu ma. Għalli x'ma. Sir Jason jien. Ma dak il-ħin tant kienet reali għalija li ġiet qajjemni ommi. Jiġifieri il-bniedem li tteħħ xi ħaġa biex hu jkun jista' joħroġ u jagħmel użu minnu hija xi ħaġa tajba ħafna. Għax ngħiduha kif inhi meta titlaq minn ġo ħabs li tkun ilek għamel sena u nofs jiena li kont nirritorna lura. Jiena hemmhekk kelli l-ħbib tiegħi għalkemm tgħid li dawk huma l-ħbib tiegħek imma ma xi ħadd ħadd ingwalaħħa. Il-ħbib tiegħek kienu l-uffiċjala jew il-ħbib tiegħi kienu uffiċjala u kien hemm partikolarment żewġ priġunieri li konna trabbejna close ħafna jiġifieri. Trabbejtu flimkien Sant'Luċija jew trabbejna l-ħabs flimkien. Inħolqot rubija waqt li kien waqt li konna l-ħabs. Biex mmorru lura għall-biċċa xogħol tal-Basto għax nixtieq naqra l-opinjoni tiegħek fuq għaxini, u mbagħad ħanlek ukoll ir-riżultati għax ir-riżultati huma pjuttost xokkanti jiena nħoss u wieħed mill-prinċipji ta' Basto li meta tkun il-ħabs tiġi trattat ta' tifel. Ta' mhux żgur li mhux ta' adult. Ġifieri tistembaħ jgħidulek fix-xin tistembaħ, fix-xin ħadd shower, fix-xin ħadd jiekol x'se tiekol, fix-xin ħadd ċempel, kemm tista' ddum fuq it-telefon. Inti ma tieħux fucking deċiżjoni waħda. Jogħġbok u ma jogħġbokx. Jogħġbok u ma jogħġbokx, imma fl-istess ħin fil-waqt li hemm kastik fiha, hemm ukoll ċertu faċilità, għax jien minn li tuħu deċiżjoni hija responsabilità. Għax jiena mbagħad irid noqgħod bid-deċiżjoni li ħadd jien għalhekk ħafna nies jibżgħu jaslu għad-deċiżjoni għax jafu li wara dik id-deċiżjoni hemm konsegwenza u jekk jista' jkun huma ma jkunux responsabbli ta' dik il-konsegwenza aħjar. Issa qed meta tkun fil-ħabs ma tuħux deċiżjonijiet b'konsegwenza mhux qed terfa' ebda responsabilità fuq l-andament ta' ħajtek. U mbagħad xiġri f'daqqa waħda trid toħroġ mill-ħabs. U f'daqqa waħda trid issir adult mill-lum għal-għada. Qiegħed fl-appartament tiegħek x'inhuwa? Ma naqbilx magħha. Ma taqbilx magħha jew ma taqbilx mal-analiżi tiegħi. Le, fis-sens ta' Norway li qed tgħid inti ħaġa tajba, però meta nitkellmu fuq il-ħabs ta' Malta aħna m'għandniex daw id-drittijiet jew nkella. Naqa' viċin il-mike, bro. M'għandniex daw il-faċiltajiet. Taf kif inti il-ħabs ta' Malta bħal mettajt inti limitat fil-li tifel fil-li rġajt adult. Sa jekk m'għandekx fejn tmur titħallas kirja x'imkien xi ħaġa tittamel. Fil-waqt li dal-ħabs ta' Bastoj kollox jiddependi fuq il-priġunieri. Jiġifieri jidher li anke rostering ta' responsabbiltajiet fidej il-priġunieri. Anke jekk ġejna biex niżraw is-siġar, ta' xiex ħan niżrawhom, x'għandna bżonn. Għax it's-self-sustaining. Jiġifieri mhux ma l-opinjoni hija importanti għalfejn. Għax huma ma jixtru kważi xejn. Jiġifieri hu bażikament villaġġ żgħir li jiddependi kollox fuq
fuq il-bżulija tagħhom, fuq l-intelligenza tagħhom, fuq il-kapaċità deċiżjonali tagħhom. A self-sustained village, tista' It's a self-sustained village. Allora x'jiġri mbagħad meta joħorġu minn hemmhekk huma jkunux xebgħu, anzi jieħdu probabbli kellhom iktar responsabbilta milli meta ħajmorru lura fil-komunità. Max I mean, fuck it, man, jekk s-siġra ta' tuffieħ ma ħaditlekx fil-ġnien, tmort supermarket, u t-tijom 3 euro, whatever, u tuk borza tuffieħ. U il-rizultati huma daw, man. Il-rizultati huma li fil-waqt li r-rata reċidiva, għalmenu l-axar data li rajt jena sawa, uffiċjali ta' Malta li ta' 2017 u 19 hija ta' 66%, ġifieri ta' nies li ikunu ħarġu mill-ħabs u jerġgħu jitlu, hija ta' 66%, minn dan il-ħabs hija ta' 16%, 16% li hija l-inqas rata fil-punent. Issa, nixtieq nissottolinja xi ħaġa waħda però importanti fuq dal-ħabs li min jiġi sentenzjat biex imur mal-ewwel ġurata il-ħabs. Ġeneralment ikunu nies li jagħmlu ħwejjeġ żgħar, pereżempju traffikar affarijiet żgħar, eċetera, eċetera. U dak imur mal-ewwel dak il-ħabs u jiskonta s-sentenza hemmhekk. Però mbagħad ikun hemm min pereżempju jkun qatel u jkollu piena sentenza ħafna twal u jagħmel pereżempju l-ewwel 80% ta' sentenza ġo ħabs pjuttost simili għal kordin, u mbagħad l-aħħar sentej, pereżempju l-aħħar 3 snin, jagħmelhom il-bastoj. Il-bastoj li jużawh bħala perjodu tranzizzjonali bejn. Bħala rientri naħseb. Bħala rientri. Eżatt, bħala rientri. Ma nafx x'taħseb inti jekk dwar. Naħseb li iktar nies li ħajkunu għal benefiċċju għalih fuq dal-ħabs li qed issemmi huma n-nies li qatt ma kellhom xejn. Għax nis li qatt ma kellhom xejn jemnu li ħajjithom ħatiqpa li ma jkollhom xejn. Meta speċjalment meta tkun ġo xena ta' kriminalità. X'inhi l-kriminalità? Għax inti bniedem ittieħ dak li qatt ma kellu u torih li huwa valur ta' xi ħaġa aqwa milli jaħseb. Allura meta naħseb bniedem li qatt ma kellu xejn jara dit-tip ta' ħajja, naħseb ma tix kun ignorant biex tara li waħda ħatażer, għax int fil-li m'għandek xejn u fil-li qed tara del-ħajja u tajt li inti kapaċi għax kif qed tispjega inti joruk li inti kapaċi għal xi ħaġa. Li bniedem ittieħ meaning, issa dajja fil-meaning tiegħu kienet li jiżra t-tuffieħ bħal mettajt inti. Dik bniedem jaf tbiddillu ħajtu. Qed tifhem, irid kollok jien nemmen li jekk bniedem kulħadd għandu talent tiegħu, kulħadd għandu affarijiet li jogħġbuh, kulħadd għandu affarijiet li jiġġieled u ma jiġġieledx għalihom. Jekk bniedem ittieħ dak li vera mhux jixtieq bħal oġġett iwa tajtu li ħanitlaqlem, imma tajtu l-għodda biex jagħmel dak li jixtieq. Naħseb il-perspettiva tal-bniedem jibda jaraf li mit-tajjeb għal ħażin fil-verità li t-tajjeb huwa tajjeb taf kif. Għax da hawn ħafna nies li m'għandhom xejn. Għal nies li għandhom l-affarijiet u jinbagħtu ġo dal-ħabs. Naħseb huma ta' benefiċċju wkoll għax jgħidlek ara xi tlift, imma l-grazzja t'Alla għandi hawn. Mela jaf aħjar nibża, nitgħallem nibża u napprezza l-affarijiet li għandi għax imbagħad tara nies li m'għandhom xejn. U forsi tkun bidla l-ħajtu li da meta joħroġ minn ġo il-ħabs ta' Norway ikompli u japprezza dak li kellu barra. Ħaġa